ħafna drabi naħsbu fil-poeżiji bħala kitbiet serji. Imma dan mhux dejjem minnu. Insibu diversi ġeneri fosthom il-limerikki li permezz tagħhom nesprimu tinbix, ċajt u praspar oħra. Limerikki? X'inhu limerikku? Kif tarhom dawn tqabbil wieġbu ċikku? Milli rajt milli smajt u nżid ngħid milli rajt ma donnomx infaslin biex ibikku. Il-limerikki huma poeżiji osra ta' 5 versi illi ħafna drabi jkunu ta' daħq u kultant anki b'satas. Di mhix tradizzjoni li għandna fil-letteratura tagħna, jew almenu mhix tradizzjoni li twildet fil-letteratura tagħna, jew għandha storja antika ħafna fil-letteratura tagħna. Imma biex ngħidlek minn nofs is-seklu 20 law qabdet fil-letteratura tagħna u nista' ngħid ukoll li anke b'mod informali hemm ħafna nies, anke ħafna żgħażagħ illi jesperimentaw bil-limerikki biex jiċċajtaw ħafna drabi fuq dak li jkun qed jiġri fil-pajjiż, pereżempju fil-każ tal-politika, fil-każ tal-imxija tal-COVID-19. Ġifieri din hija forma li għandha ħafna potenzjal biex in-nies jużawha biex jikkummentaw u jiċċajtaw u jironizzaw dwar il-preżent. Uħud mill-poeti Malti li aħna nassoċjaw mal-limerikki, għalkemm naturalment ma kitbux limerikki biss, huma Anton Buttigieg li fil-bidu ta' snin 60 ippubblika żewġ kotba, ejjew nitqu ftit u ejjew nitqu ftit ieħor huma kotba ta' poeżiji taċċajt umoristiċi li fosthom hemm il-limerikki. Kien hemm mara twila f'Ħalfar li għamlet lil xara kampnar bħal mina tal-lum l-irġiel bis-sellun jitilgħu biex jilħqu il-kampnar. Mhux daqshekk innoċenti lanqas b'din il-limerikka. Hemm dwar duellul li kien ċertament iktar imqareb minn Anton Buttigieg u kiteb ħafna limerikki fil-gazzetta umoristika satirika ix-xewka fil-bidu ta' snin 72-73 li huma limerikki b'element mhux biss umoristiku ma pastas u politiku u polemikus ukoll. Min iħqalbi il-punt l-aktar intern, bda ma fajni nappella lill-gvern jifdil dawn is-sinjuri, dawn l-imsejkna ċensuri, mill-periklu li jmorru l-infern. U bat għandek Guido Lanfranco li kiteb qatt ta' limerikki miġburin fi ktieb jismu ċajt bil-limerikki illi għamlu ħafna suċċess, illi intlaqgħu tajjeb kemm iż-żgħar u kemm il-kbar, huma umoristiċi però m'hemmx dak l-element imqareb illi se ssib fil-poeżiji fil-limerikki ta' Dwardu Ellul. Din limerikka ta' Guido Lanfranco mill-ktieb tiegħu ċajt bil-limerikki tal-2008. Ġo l-iskola żaren qatt ma mar. Iżda xtrawlu karozza mill-kbar. Beda jsuq kullimkien biex jaraw il-ġirien 20 żiemel misjuqa minn ħmar. Il-limerikka għandha forma partikolari ħafna li ġiet interpretata b'modi differenti minn awturi Maltin. Għandek min jiktiblek il-limerikka bin-novenarju, żewġ senarji u novenarju, ġifieri 9 sillabi u 6 sillabi, u għandek min jiktiblek il-limerikka bil-deka sillabu u s-settenarju, ġifieri 10, 7, 7 u 10. U dejjem bir-rima bejniethom. Bħala forma l-limerikka hija forma umoristika. Jiena personalment użajta ħafna wkoll bħala poeżija li biha nikkummenta fuq affarijiet serji b'mod serju.
Hemm nies li jgħidulek isma' jekk inti ħad tikteb l-Amerika, ma tistax tmur kontra l-ispirtu tal-Amerika, ma tistax tikteb poeżija li hija serja jekk il-forma hija umoristika tad-daħq. Jien naħseb li għandna nkunu iktar liberi fl-interpretazzjoni tagħna tal-Amerika. Dan huma xi Ameriki li ktibt fi żmien l-imxija l-ewwel mewġa tal-COVID-19. Zoom kuljum. Jekk bħali qed taħdem iż-Zoom, aktarx tibda kmieni quddum. Titkellem ma' screen għal ħafna mill-ħin u taf li dik ħajtek kuljum. 8 xhur. 8 xhur u dan mart issa f'niena. Qed joqtol minn fostna bla ħniena. Kif jidħol ġoddar jisplodi bla xrar u jħalli l-putassa tal-pjena. ċerti kotba jibqgħu relevanti minkejja l-mogħdija ta' snin u l-bidliet soċjali li ngħaddu minnhom. Bejniethom, dawn il-kotba jiffurmaw dak li nsejħulu kanonu letterarju. It-tim tagħna ltaqa' ma' David Aloisio sabiex isir jaf aktar dwar il-kanonu letterarju Malti. B'kanonu letterarju nifhmu dik il-lista ta' kotba illi ma' żmien għax propju tkun għaddiet mit-test ta' żmien tibqa' popolari, tibqa' magħrufa man-nies. Jiġifieri huma xogħlijiet letterari illi l-kittieba tal-lum jistgħu jkejlu lilhom infushom magħhom. Issa, b'kanonu letterarju mhux bilfors nifhmu imma dak li fehmet jien naf il-Knisja pereżempju meta kellha il-kanonu jiġifieri il-lista tal-kotba bibliċi li magħha ma tista' żżid xejn. Sewwa, fil-kuntest letterarju jista' jibqa' jiżviluppa, inaqqas u jżid. Ir-riċerka tiegħi fuq is-suġġett tkopri fil-fatt id-dibattitu internazzjonali fuq il-kanon letterarju, tajjeb id-dibattitu tal-kanonu u kif dan jista' jiġi applikat ukoll fil-kuntest letterarju Malti. Jiġifieri, minkejja li għandna storja relattivament qasira tal-letteratura Maltija, xorta waħda tista' tara kif minn moviment letterarju għal ieħor kien hemm mumenti fejn kellna wkoll ansjetà letterarja fis-sens illi kien hemm ġlieda għal post fil-kanonu fil-lista ta' dawk ix-xogħlijiet illi jinħassu li huma aħjar minn xogħlijiet letterarji oħrajn. Issa bejn kull perjodu u ieħor, anke fl-istudju tiegħi, osservajt illi kemm il-darba kien hemm din l-ansjetà kanonika jekk nistgħu nsejħula hekk tajjeb bejn dawk ix-xogħlijiet li tradizzjoni bdiet tgħidilna li huma aqwa mix-xogħlijiet tal-preżent, tajjeb u bejn l-awturi tal-mument li riedu, tajjeb ngħidu fis-sittinijiet pereżempju tas-seklu ieħor, l-awturi tal-mument illi riedu li xogħlijiethom ukoll jingħataw prominenza. Issa kif jingħataw prominenza? Hemm diversi modi kif kittieb tajjeb kif xogħol letterarju isib postu fil-kanonu letterarju tal-pajjiż. Pereżempju, hemm dawk li jiena nsejħilhom il-kanonizzaturi, jiġifieri ħafna drabi jkunu studjużi, jkunu akademiċi, jien naf Giuseppe Akulina pereżempju, Oliver Frigieri, illi dawn fl-istudji tagħhom jisselezzjonaw jażlu tajjeb li ma kotba għandhom jingħataw prominenza jew le, li ma kittieba għandhom jingħataw prominenza jew le, ġifieri b'mod awtomatiku dawn jinkludu u jeskludu lil oħrajn li ma jistudjawx u li ma jagħtuhomx prominenza. Mod ieħor kif kittieb jidħol fil-kanonu huwa pereżempju permezz ta' antoloġiji għax jiġi inkluż fi ktieb li jiġbor siltiet jew jiġbor poeżiji
Tajjeb, għandna diversi eżempji fil-istorja tal-letteratura Maltija. Jien naf anke Father Peter Saracino Nglot, pereżempju, ġabar diversi poeti li għażilhom hu għax ħass li huma denni li huma ejja nużaw it-terminu kanoniċi ħaqhom post li jkunu f'kanon letterarju Malti. Tajjeb. Mod ieħor aktar prattiku forsi huwa meta jkun hemm bordijiet li tas-sillabi li jażlu l-kotba l-iskejjel. Tajjeb, iġir b'mod awtomatiku jien naf li l-Dunkarm jekk għażlu l-poeżiji tiegħu għall-iskola qed jagħmluh aktar popolari man-nies. Tajjeb, ġifieri awtomatikament poeta li forsi jkun tajjeb imma ma jingħatax attenzjoni biżżejjed mill-kanonizzaturi sewwa sfortunatament jitwarrab. Ġifieri jien fl-istudju tiegħi wkoll qatt attent biex nara fejn kien hemm mumenti fejn twarbu xi kittieba. Pereżempju, jien naf fi żmien Akulina u anke qablu le kien hemm mumenti fejn twarrab jien naf kittieb kbir bħal Ġwan Mamu. Tajjeb li ma' żmien mbagħad l-akkademiċi ta' wara indunaw li dak kien żball li għamlu kanonizzaturi oħrajn ġie rikonoxxut imbagħad ħafna iktar tard wara mewtu fil-fatt. Il-kanon letterarju hemm min jarah bħala lista magħluqa, imbagħad hemm iva n-naħa l-oħra tal-perspettiva, hemm min jarah u jiena kif spjegajt ftit ilu jiena narah iva bħala lista miftuħa fil-fatt. Meta tajt lista magħluqa ħadd istenna dik l-attitudni antikanonika min-nies jew minnu mitla tal-letteratura, jiġifieri aħjar mingħajra l-idea tal-kanonu li hija attitudni li ma tihomx tort, jgħidulek jiena rrid nikteb, jiena rrid insir popolari, jiena rrid li x-xogħlijieti jiġu rikonoxxuti mill-qarrejja u mill-kritiċi u allura jien kontra l-idea ta' kanonu magħluq riġidu u għandhom raġun fl-opinjoni tiegħi jirreaġixxu b'dak il-mod. Imma jekk inti żżomm f'moħħok li l-kanonu huwa lista miftuħa, tajjeb hemmhekk tista' tiskopri funzjoni importanti ħafna tal-kanonu, il-funzjoni ta' gwida. Ġifieri kanonu jista' jigwidak għax il-ħajja hija qasira ma tistax taqra kollox, tajjeb jista' jigwidak biex taqra l-aqwa letteratura tal-post. Fil-kodba ta' tfal, l-istampi u l-istejjer isiru parti mill-istess lingwaġġ. It-tim tagħna tkellem ma' Matt Stroud dwar is-sena tal-illustrazzjoni għal kodba ta' tfal bil-sinna. Naħdem l-awturi mill-bidu, ġifieri li ħaġa nifhem għaliex kitbu l-istorja u tipo il-referenzi u riċerka tagħhom. Ġifieri meta għandi idea ta' minn fejn ġejjin huma l-istorja għandi minn fejn nibda jien. U xorta wara dak il-punt insaqsihom għal feedback tagħhom, jaraw sketches, anke hemm fażijiet fejn jaraw il-diżinji tal-karattri fil-istorja wkoll. Ġifieri nipprova nżommhom involuti fil-proċess kollu. Ovvjament istampi fil-kodba ta' tfal qed jiġu mill-kliem, ġifieri huma adattament tal-kliem għal medium viżwali. Imma id-differenza mbagħad bejnhom huwa li fejn il-lingwa hija limitata li titaf il-lingwa biex tista' tifhem l-istorja, l-istampi kulħadd jista' jifhmha minn kull post fid-dinja, tipo xorta tifhem is-sens tal-stampi. Nibda mill-tekst tal-istorja. Naqrah, naqra riċerka, x'tant noħroġ u nieħu tratti jien skont is-suġġett tal-istorja. Nagħmel sketches jisu mood board tal-istorja u l-book dummy ħalli l-awtur u l-editur jafu x'għandi f'moħħi bħala il-verżjoni tiegħi tal-istorja. U mbagħad wara l-kummenti u l-fixes f'dak il-fażi nibda
nistudja l-istampi stess. Naħdem fuq il-computer, nibda bil-forum u l-kuluri, ċatti, u mbagħad bil-mod nżid id-dawl, minn fejn jiġi d-del u affarijiet hekk id-dettalji. Dak iż-żmien għandu l-iżjed diffikultajiet. Bħala satisfazzjoni li iżjed meta tirċievi l-ktieb f'idejk, jiġri printed u lest, u tisma' l-kummenti mingħand il-ġenituri u t-tfal. U anke meta ikolli ċans li naqra l-ktieb ma' tfal, mat-tfal tiegħi. Ħafna minn stejjer internazzjonali jew Maltin huwa l-istess il-proċess. Imma fejn hemm differenza li jekk għandek storja minn awtur Malti u l-istorja stess hija xi ħaġa Maltija bħala jew is-setting jew il-karattri jew anki il-messaġġ fl-istorja hija xi ħaġa miktuba apposta għal Malta. Hija ħaġa speċjali u anki mbagħad naf jien li rrid indaħħal ċertu aspetti tal-kultura Malti fih, ġifieri jew il-bini jew in-nies jew il-ħwejjeġ jew ċertu dettalji biex iżomm dik l-identità. Illum il-ġurnata għajla għadna kapaċi narfu speċi ta' siġra minn oħra? Imma fil-passat, missirijietna u ommijietna kellhom bosta ismijiet għal pjanti u l-ħxejjex ta' madwarna? Naraw x'qaltilna Marija Xkembri dwar dan. Bażikament l-istudju tiegħi huwa wieħed soċjolingwistiku fejn jiena xtaqt nara jekk hemmx differenza fil-mod kif aħna nirreferu għall-ismijiet tal-ħxejjex dak il-ħaxix li aħna nużaw fit-tisjir tagħna. Bażikament dak kien lan tat-teżi tiegħi li nara jekk hemmx differenza fil-mod kif aħna nirreferu għalih. Issa sabiex għamilt dan jiena ħadd 80 bidwi bħala parteċipanti tiegħi u magħhom qassamt kwestjonarju. Ħadd 4 lokalitajiet, kelli 2 minn Malta, mill-Qerendi u mill-Imġar u 2 l-oħra minn Għawdex, minn Nadur u mill-Arb. Ħafna mill-bdiewa qablu fuq ismijiet bħal Pitravi, Brunġiel, Karfu, Stursi, ma kienx hemm differenza bejniethom. Apparti minn hekk nista' ngħid li l-maġġoranza tal-ismijiet li ġbart kienu qablu fuq l-isem, però differenza ħarġet fil-mod kif dawn iddeskrivewha. Nagħtu każ dik li jiena nirreferi għaliha bħala eżempju l-fażola twila, kien hemm min qal li użaw fażola twila, fażola rqieqa, fażola ħadra, fażola friska, jiġifieri bażikament qablu fuq it-terminu fażola, però id-deskrizzjoni li taw kienet differenti. Apparti minn hekk, waqt li kont qed niġbor ukoll l-ismijiet rajt ukoll li kien hemm diversi parteċipanti li użaw il-kelma bl-Ingliż iktar milli l-kelma bil-Malti, avolja għandna kelma Maltija għaliha. Eżempju nagħtu każ mushrooms, spinach, rosemary, spring onions, dawn huma kollha kliem li għandna kelma oħra lihom bil-Malti, però il-bdiewa anke ġifieri ta' etajiet differenti u minn kull lokalità iddeċidew li jirreferu għalihom billi jużaw kelma bl-Ingliż. Għal kaboċċi żgħar kien hemm min qalli uża terminu bl-Ingliż Brussels sprouts, kien hemm min qalli cabbage sprouts, kien hemm min qalli ovvjament kaboċċi żgħar filwaqt li kien hemm min qalli kabuċċelli li dan it-terminu partikolari jiena sibtu fost il-bdiewa mill-Qerendi. Eżempju ieħor kien il-kelma ara il-butternut squash biex niftehmu. Kien hemm min qalli butternut squash uża t-terminu mill-Ingliż. Kien hemm min qalli ara tal-fliexkuna aħmar, kien hemm min qalli ara torka u kien hemm min qalli wkoll ara bomblija. Dan it-terminu ara bomblija fil-fatt sibtu fost il-bdiewa mill-Nadur. Eżempju oħra, għal dik li jiena nirreferi għaliha bħala sweet potato, kien hemm min qalli sweet potato, kien hemm min qalli patata ta' zokkor u patata mill-ħelwa.
Apparti minn hekk, għall-bżar ikkolorit kien hemm min speċifika skont il-kulur, bżar isfar, bżar oranġo, bżar aħmar, filwaqt li kien hemm min uża t-termini sweet pepper, caps, kif ukoll bżar ikkolorit imbagħad hemmhekk jisuha li b'mod ġenerali, relevanti x'kulur kien il-bżaru. Fil-fatt innotajt li t-terminu caps intużat iktar fost il-bdiewa li ħadd minn Malta iktar milli dawk minn Għawdex. Terminu ieħor kien għal-ħaxixa passarda, il-maġġoranza qalu li passarda, però nnotajt li f'Għawdex kien hemm min qalli min uża t-terminu fjura kif ukoll cauliflower. U din ġifieri sibta kemm bejetajiet żgħar u anke bejetajiet kbar. Għal xi ismijiet tal-ħxejjex ħareġ xi ħaġa partikolari minħabba li dawn il-bdiewa qablu fuq it-terminu, però bidlu ftit il-mod kif tingħat il-kelma. Eżempju l-kelma artichoke kien hemm min qal użat il-kelma artichoke filwaqt li kien hemm min uża l-kelma artichokes sempliċement qalbu l-aħħar parti u kien hemm min uża l-kelma archichoke. Il-mod jisu kif tingħat il-kelma kien hemm differenti. Differenza oħra wkoll simili ta' din li rajt kien li għall-ħaxixa li aħna nirreferu għaliha bħala aqoċ, il-bdiewa mġarrin użaw il-kelma arqoċ. Jiġifieri jisu żiedu l-konsonanti r mal-kelma li aħna mdorrijin ngħidu. Fl-opinjoni tiegħi dan ir-reġistru huwa pjuttost wieħed li għadu qed jiżviluppa minħabba l-fatt li iktar kemm qed jgħaddi żmien iktar saru jitkabbru prodotti li qabel ma konniex insibu fil-leliq tagħna. Fil-fatt għalkemm dawn il-prodotti ħafna mill-bdiewa jirreferu għalihom billi jużaw it-terminu bl-Ingliż kif anke ħareġ mill-istudju tiegħi nista' ngħid li avolli għandna l-kliem bl-Ingliż li huwa l-iktar popolari, xorta waħda ħarġu kliem varjanti li huma bil-Malti għal dik il-kelma bl-Ingliż. Ċensinu u Van Gogh huwa ktieb bl-avventuri ta' Ċensinu maħsub għat-tfal. Din il-pubblikazzjoni ħelwa ħarġet bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u minn barra li għandha tgħin fil-qari fiha wkoll laqta artistika. Ċensinu u Van Gogh, lejl imsaħħar, lejl sabiħ, dlam xita, sħab u riħ, qamar kwikeb safranija, sema mdawwal kollu dija. Ftaħt it-tieqa ħanara bajnejja, fuq siġġu poġġa Vincent dejja, xaru aħmar daqna ħamranija, għal siġlek, mis u sidrija. Biċċa kbira jiġuni idejat, jew xi ħsibijiet, pereżempju f'dal każ fuq Van Gogh. Nibda naħseb fuqhom, ġieli matul il-lejl jew hekk, frodhom nikteb il-poeżija, nikteb ħafna stejjer forma ta' poeżija tfal. Ċensinu trid intiru fil-kuluri, qalb li ibżewa bil-fjuri, intiru qalb il-qamħ safrani ħaxwex, naraw li l-bidwi jiżra fl-għabex. L-għan tiegħi kien li t-tfal, speċjalment ta' żgħira 7 snin, 8 snin, nurihom min kien Vincent Van Gogh. U permezz tal-istorja jistgħu jaraw il-pittura fl-istess l-avventura tat-tifel jiġri minn pittura l-oħra. Ċensinu huwa tifel bid-Downs, għalhekk jilbes il-flok għandu numru 21 li huwa abbinat mal-kromozom 21. Issa Ċensinu jħobb ħafna l-pittura, bħalma jħobbu ħafna tfal u li huma kreattivi u jħobbu jpenġu. U dan it-tifel jiddeċiedi li jtir ma' Vincent Van Gogh fil-pittura tiegħu. Pereżempju nistgħu naraw ħitir fil-pittura Starry Night, The Yellow Bedroom. Il-pittura hija il-background tal-istorja. U fija qegħdin niskopru il-masterpieces ta' Vincent Van Gogh. Tirna l-fuq għal ġos mewwiet, għal plirħula ġoli bliet, fuq il-pont għal mewċi ħabbat, li fuq il-bajja id-dajja sisabbat. Għalhekk li forma ta' poeżija peress li kien hemm ir-rima, it-tfal aktar jiftakru l-lingwa u tista' tintroduċi vokabolarju ġdid, aktar jista' jkun hemm gost tal-qari meta jkun hemm poeżija miktuba. Smajna melodija ferriħija ġo teatru Geġwiġija, imbagħad waqafna ġo kafè għal biċċa kejk u panina u te.
Tani fjuri sofor sbieħ, ġova zoom faċ gris fil-qiegħ. Issa mmorru nistruħu d-dar, għalli taf xin sar. L-illustrazzjonijiet huma importantissimi f'dan il-ktieb. Għax Vincent van Gogh kien pittur, ġifiri il-background tal-istampa hija parti mill-istorja, parti integrali mill-istorja. Intfajt mal-għar fis-soddajjien fil-kamra dejqa b'żewġ bibien. Vincent ħareġ barra fil-ġnien, ipitter dinja kollha l-wien. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.